Kien l-iskop li il-Papa Franġisku ippubblika id-dokument Evangelii Gaudium. Il-Papa Franġisku pubblika dan id-dokument prattikament 8 xhur wara l-għażla tiegħu bħala Papa. U dokument insejħulu programmatiku. Il-Papa qed joffri programm pastorali kemm mal-missjoni tiegħu bħala Papa, imma anke programm pastorali li jista' jiġi adattat mill-insara madwar id-dinja. Il-Papa iħares lejn il-Knisja u l-poplu talla fid-dinja u jgħid imma il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba qiegħda tixxandar kif suppost, qiegħda tasal jew aħjar l-insara kif qegħdin iwasslu din l-aħbar. U tajjeb li nifhmu l-ewwel nett is-sinifikat tal-isem ta' dan id-dokument Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Evanġelju. U tajjeb ukoll li nisimgħu l-ewwel kliem li l-Papa juża biex jiftaħ dan id-dokument. Il-ferħ tal-Evanġelu jimla l-qalb u l-ħajja kollha ta' dawk li jiltaqgħu ma' Ġesu. Dawk li jħallu lilu isalvhom jinħelsu mid-dnub, min-niket, mill-vojt ġewwieni, mill-iżolament. Ma' Ġesu Kristu dejjem jitwieled u jerġa' jitwieled mill-ġdid il-ferħ. Nixtieq li din l-eżortazzjoni tkun stedina lil fidili insara biex immiddu pass ġdid ta' evanġelizzazzjoni immarkat minn dan il-ferħ u turi toroq għall-mixja tal-Knisja fis-snin li ġejjin. Tajjeb niftakru li dan id-dokument, din l-eżortazzjoni ma' l-Papa qiegħed iħeġġiġna, għalhekk qiegħed jeżortana, huwa dokument jissejjaħ post sinodali. Kien sar sinodu tal-isfijiet fi żmien il-Papa fl-aħħar xhur tal-Papa Benedittu 16 f'Ottubru tas-sena 2012 u li t-tema tiegħu kienet l-evanġelizzazzjoni ġdida għat-trasmissjoni tal-fidi nisranija. U għalhekk il-Papa Franġisku qiegħed mhux biss jagħtina l-programm pastorali li jixtieq li aħna nimxu bih u permezz tiegħu, imma wkoll qiegħed jiġbor ukoll xi konklużjonijiet li ħarġu mill-isfijiet li kienu miġbura għal dak is-sinodu tal-isfijiet. Il-Papa f'dan id-dokument jisħaq ħafna li il-kelma Alla, l-aħbar it-tajba tqanqal fina ferħ. Imma dan il-ferħ qiegħed jidher fina l-insara. Il-Papa fost l-oħrajn jgħid li hemm insara li qishom jgħixu randan minn arejt. Jew inkella ssib min qiegħed iwassal l-aħbar it-tajba, min qed jevanġelizza, imma dan m'għandux ikollu wiċċ ta' funeral, jgħid il-Papa. U hekk il-Papa taħares lejn ir-realtà ta' madwarna u qed allura jitkellem dwar il-ħtieġa li pereżempju ikun hemm riforma tal-Knisja fil-ħidma missjonarja tagħha. Jitkellem dwar it-tentazzjonijiet tal-operaturi pastorali fi dawk li jagħtu s-sem tagħhom fil-Knisja. X'difetti jistgħu jkollhom li allura ifixklu x-xandir tal-aħbar it-tajba. Jitkellem dwar il-Knisja l-poplu Alla sħiħ li evanġelizza. Għandu sezzjoni sabiħa dwar l-omelija u kif għandna nħejju ruħna liha. Jitkellem dwar l-inklużjoni soċjali tal-foqra, il-paċi u dialogu soċjali u jitkellem ukoll dwar il-motivazzjonijiet spiritwali għall-impenn missjonarju. Dan huwa dokument sabiħ ħafna u li ta' min għalkemm għaddew numru ta' snin minn fuqu nerġgħu niskopruh, napprezzawh u ngħixuh.